Inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Id-dram ċelebri Hedda Gabler jirrakkonta storja ta' mħabba mitlufa kollha aspettattivi, ġrajja li sal-lum għadha tħalli impatt fuq ġenerazzjonijiet sħaħ. Ritmu Roots Festival illaqqa flimkien wirjiet mużikali kontemporani ma' mużika tradizzjonali bħalma jilana bilan li tkompli tingħata l-ħajja mill-ġdid li dawn it-trawiet. F'Geographers of Solitude, il-Kumpanija Nazzjonali ta' Sfin ta' Malta u Jersey Island se jesploraw x'jaqqat liż-żewġ gżejjer ġeografikament u kulturalment. Fil-wirja No Smoking During the Apocalypse, Ċullinu jippreżenta serje ta' viżwali li laqgħu affarijiet li mhux ta' spiss narawhom flimkien, biħjiel ta' ambigwità poetika u umorizmu assurdist.